L-għodwa tajba, nilqakom għal-quddisa tal-jum immexxija mill-Isqof Joseph Gallia Kurmi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. U miegħek ukoll. Qed nagħmlu llum it-tifkira ta' Marija Reġina. Hija l-festa li niċċelebraw 7 ijiem wara l-festa ta' Marija mtella s-sema biex tfakkarna li Marija hija s-Sultana kollha mħabba, kollha ħniena kif insejħula fit-talba sabiħa ta' Salve Reġina. Biex nistgħu niċċelebraw kif jixra din il-qudiesa ħuti jew narfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom mill-Alla. Dawl ta' kull min jemmen fik mulej ħniena. Mulej ħniena. Mistrieħ ta' min jittama fik Kristu ħniena. Kristu ħniena. Ferħ ta' min iħobbok mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. O Alla inti rid li ibnek tkun omna wkoll u sultana tagħna. Fit-tieba tiegħek għatina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnik Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u miegħek jgħixu jissaltam flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mit-tieni jitra ta' San Pawlu Apostlu lit Tesalonikin. Pawlu u Silvanu u Timotju l-Knisja ta' Tesalonikin li falla missiena u l-mulej Ġesu Kristu. Il-grazzja u slim lilkom minn Alla l-Missier u l-mulej Ġesu Kristu. Aħna dejjem niżżuħaj lill-Alla ħuti minħabba fikom u hekk jixraq. Għax il-fidi tagħkom qiegħda tikber fuq li tikber u qiegħda toktor fostkom il-koll imħabba li kull wieħed minnkom għandu għall-ieħor. Għalhekk, aħna stess niftaħru bikom fil-knejjes ta' Alla għas-sabar tagħkom u għall-fidi tagħkom fil-persekuzzjonijiet u dbatijiet kollha li intom għaddejjin minnhom. Min dan jidher il-ħaq ġust ta' Alla, ħalli bekk tkunu tixirqilkom is-saltna ta' Alla li minħabba fikom qegħdin dbatu. Għalhekk, aħna dejjem nitolbu għalikom lill-Alla tagħna jagħmlilkom denji tas-sejħa tiegħu u jagħmel li bil-qawwa tiegħu isseħħ kull rieda tajba tagħkom għal ġid u għall-ħidma tal-fidi tagħkom. U hekk, l-isem ta' Sidna Ġesu Kristu jkun glorifikat fikom u intom fih, skont il-grazzja ta' Alla tagħna u tal-mulej Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu, flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Għannu lill-mulej għanja ġdida, għanju lill-mulej fl-art kollha, għannu lill-mulej bir kull ismu, flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Ħabru minn jum għall-ieħor is-salvazzjoni tiegħu, xandru fost il-ġnus is-sebħ tiegħu, fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu, flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu. Għax kbir il-mulej ta' min ifaħru ħafna tal-biża' aktar mill-allat kollha, għax kollha fruwat l-allat tal-popli, Jahweh u li jagħmel is-smewwiet, flimkien xandru fost il-popli kollha l-ġubijiet tiegħu.
il-vantaġġ tiegħi jisimgħu leħni jgħid il-mulej u jien narfa'hom u huma jimxu warajja. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Matteo. Glorja lilek, mulej. Dak iż-żmien Ġesu beda jitkellem u jgħid: ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom talqu s-satna ta' smewwi tal-bnedmin u la intom ma titlu fiha u lanqas tħallu lil ħaddieħor li jkun irid jidħol. Ħażin għalikom intom il-kittieba u l-Fariżej u ċuħ boħra. Intom taqsmu l-ibħra u dduru d-dinja kollha biex iddawru bniedem għar-reliġjon tagħkom u meta tiġbduh għal magħkom tagħmluh bniedem ħaqqu l-infern darbtejn aktar minnkom. Ħażin għalikom mexxejja omja. Intom tgħidu jekk wieħed jaħlef bis-santwarju il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bid-deheb tas-santwarju ikollu jrott. Boloħ u omja, x'inhu l-aqwa? Id-deheb jew is-santwarju li qaddes id-deheb? Tgħidu wkoll jekk wieħed jaħlef bl-artar il-ħalfa ma toġġ, imma jekk jaħlef bl-offerta ta' fuq l-artar ikollu jrott. Jew omja, x'inhu l-aqwa? L-offerta jew l-artar li qaddes l-offerta? Mela min jaħlef bl-artar ikun jaħlef kemm bl-artar u kemm bli jkun hemm fuqu, u min jaħlef bis-santwarju ikun jaħlef kemm bis-santwarju u kemm b'min jammar fih. U min jaħlef fuq is-sema ikun jaħlef kemm bit-tron ta' Alla u kemm b'dak li hemm fuqu. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Fl-Evanġelju tal-lum għandna lil Ġesu li juża kliem qiebes ħafna kontra il-Fariżej. Rid ngħid li mhux il-Fariżej kollha kienu hekk, imma dawn li Ġesu kien f'polemika magħhom kienu kif jgħid Ġesu u għalhekk jgħidilhom illum għal diversi drabi ħażin għalikom u jagħtihom titli oħra. Jien nixtieq li naraw il-Fariżej b'kuntrast ma' Marija, Ġesu u omna wkoll propju fil-tifkira li qed nagħmlu llum ta' Marija Reġina 7 ijiem wara il-festa ta' Marija mtella s-sema. U nibda propju b'din dat-titlu li Ġesu jagħti, ċoe il-mod kif jindirizzhom jgħidilhom ħażin għalikom. Araw il-kuntrast. Dan li Ġesu lill-kittieba u l-Fariżej li ma nsibux bissaw imma wkoll f'diversi siltiet oħra fl-Evanġelju. Mat-tislima lil Marija. Lilha l-anġlu jgħidilha issliem għalik, mimlija bil-grazzja, int sibt grazzja quddiem Alla. Għaliex Ġesu jgħidilhom ħażin għalikom. Isemmi diversi affarijiet imma l-aktar minħabba l-ipokrisija tagħhom. Fil-fatt jgħidilhom iktar minn darba u ċuħ boħra lill-Fariżej u l-kittieba. U r-raġuni kienet li dawn kienu minn barra jidhru nissew u tara nies devoti u reliġjużi u jinteressom it-tempju u l-liġi. Taħsibhom għalhekk nies verament tajbin. Imma minn ġewwa, għax Ġesu kien jara l-qalb, kienu il-bot minn Alla. U għalhekk Ġesu jgħidilhom uċuħ boħra. Waraw il-kuntrast ma' Marija. Marija minn barra ma kontx tara affarijiet speċjali, żgur ma kienx tiffanfra.
bħal uħud minn dawn, imma qalba kienet miftuħa l-Alla, qalb sinċira. Stess, il-Fariżej kienu nies li ma jemmnux f'Ġesu. Kemm il-darba jilmenta Ġesu li għavolja jaraw il-mirakli, ma jemmnux fih u ma jaċċettawx it-talim tiegħu. Mhux biss imma jfixklu lin-nies, kienu ostaklu għan-nies biex in-nies jersqu lejn Ġesu. Araw id-differenza f'Marija li l-isbaħ eżempju ta' fidi. Fil-fatt, Elisabetta tgħidilha ħinja dik li jemnet li seħ kun ma tqalilha min-naħa tal-mulej. U Marija għandha dejjem din il-fidi u tressa in-nies lejn Ġesu. U tagħtihom il-parir bħalma insibuha fit-tix ta' Kana, dak il-parir sabiħ li jgħod mhux bis-semi ma dejjem għamlu dak li jgħidilkom hu. Mbagħad fuq l-għolja tas-salib meta għandna Ġesu msallab għandna hemmhekk l-ikbar kuntrast. Il-Fariżej f'San Mattew jgħidilna qabel fl-Evanġelju, ġifieri iktar kmieni fl-Evanġelju jgħidilna li kienu qed jiftehmu bejniethom kif il-Ġesu jeqirduh. U avolja fil-passjoni ma tantx jissemmew il-Fariżej imma iktar il-kittiba l-qasisin il-kbar, imma hemmhekk meta rawh imsallab kien għalihom isa r-rebħa tagħhom għax ix-xewqa li kellhom intemmet, Ġesu issa imsallab. Marija kienet taħt is-salib sikta taqsam ma' Ġesu id-tbatija imma tissieħeb miegħu propju fis-saltna tiegħu għax Ġesu hemm is-saltna tiegħu bil-passjoni, il-mewt u l-qawmien tiegħu. Dik hi s-saltna rebbieħa u Marija issieħbet ma' Ġesu f'din is-saltna rebbieħa. U għalhekk illum fil-tifkira ta' Marija Reġina lilna tħeġġiġna biex naħarbu mit-triq tal-Fariżej u l-kittieba, ġifieri ma nkunux uġuħ boħra, ma jkunniex qalbna kifra, qalbna l-bot minn Alla, qalb sinċira. U nażlu t-triq li uritna li hi t-triq tas-saltna ta' Alla, dawk il-valuri tas-saltna li fil-qalba tagħhom hemm propju l-imħabba u l-ħniena. U għalhekk illum insellmula b'dik it-talba sabiħa tas-Salve Reġina fejn ngħidula Slim għalik Sultana u tal-ħniena ħajja ħlewwa u tama tagħna. Sa nresqu it-talbiet tagħna lil Alla, dik il-fiduċja kbira fl-imħabba tiegħu għalina kummulej mal-Knisja tiegħek, jiena biex tkompli twassal il-bxara tajba tal-imħabba u ħniena tiegħek lill-bnedmin kollha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għamel li aħna dejjem inħarsu lejn Marija bħala l-om tagħna li tuħu ħsiebna, tħarisna u tmexxina fi triq tajba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk għall-morda kollha fid-djar tagħhom u fl-isptarijiet kemm Malta kif ukoll dawk li qegħdin għall-kura barra minn Malta. Nitolbu għal dawk li għaddejjin minn dbatija kbira fil-mart tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Jiena mulej biex aħna dejjem nożżu l-ħajja f'kull waqt tagħha, l-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Talbuk mulej biex bħal Marija aħna nkunu dejjem strumenti tal-paċi tiegħek u kull fejn inkunu inwasslu il-paċi u l-għaqda nitolbu. Ismana nitolbuk mulej.
tolbuk għal dawk li għaddew għal ħajja ta' dejjem, speċjalment f'dawn l-aħħar jiem biex inti tilqaħħom fiħdanek u tagħti l-faraġ lill-familjari tagħhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Alla tagħna l-qattal qed nagħmlulek illum, żommna dejjem f'imħabbtek bi Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għat-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. U Alla inti rid li ibnek tkun omna wkoll u sultana tagħna. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija nresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu vittma bla teba u li jgħixu jissaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis. Alla ta' dejjem tista' kollox. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irroddulek ħajr. Nfaħruk, inberkuk u nxandru l-kobor tiegħek fit-tifkira ta' Marija Reġina li nisnet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat lid-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana jfaħruk is-smewiet mas-serafin u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewiet u l-art mimlija bi-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbu dal-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħebati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam ta' lid-dixxipli tiegħu qal ħudu u kulu l-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħħal kalċi reġarat il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nafrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kanċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għax oġbok tilqana u nquddimek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Anton miegħi għaddej tiegħek minn ma jisħoqli u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, inna lina l-koll nitolbuk. Għatilina wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġi Mqazza u Malla Marija ma' San Ġusepp mal-Apostol Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għameli magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu. Jingħata lilek Alla missieri tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Iju nitolbu it-talba li għallimna Ġesu li rrid li nitolbu bħaluliet tal-istess missier tagħna. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi santnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobsna ta' kuljum atina llum, aħfrinna d-dobietna bħalma naħfru minn ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija saltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Muni Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti
jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagramenti tas-sema, fiċ-ċokontana nitolbuk biex ikun jistħoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġi Mqazza Marija Omna u Sultana tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Immorru ngħixu fil-paċi ta' Kristu. Irroddu ħajr lil Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba tar-Rożarju tistgħu ssegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċeżi ta' Malta. Infakru li min jixtieq jirċievi newsletter tal-Arċidjoċeżi ta' Malta li tinkludi diversi aħbarijiet mid-djoċeżi u anke l-omeliji tal-isqfijiet jista' jidħol fuq knisja.mt/newsletter. Grazzi tal-inqadtu magħna għal dan il-mument ta' talb. Fl-isem tal-Missier tal-Eben tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesenna weqaf magħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, urina li inti omna. Għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna d-dubitna ħarisna min-nar tal-infern. U l-ġenna l-erweħ kollha speċjalment dak l-aktar għandhom bżonn ta' ħniena tiegħek. Konsidraw l-ewwel misterju minn tal-ferħ, meta l-Anġlu Gabriel ħabbar sitna Marija u qalilha kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-sema titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħida fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mek int fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek mekent fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna, ħeħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kolla specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tini misterju minn tal-ferħ, meta sitna Marija marret iżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikollu tritint kif is-sama jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda l-isna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jismat tal-btana Ġesu li twilet għalina u rrit ikun bnidem bħalna. U Ġesu tijaj jaffrinna d-nubitna ħlisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-irweħ kolla specialment lil dawk li l-aktar għandhom bżon tal-ħnina tijek. It-tielet misteru minn tal-ferħ, meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-ar ta' Betlem. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikollu tritint kif is-sama jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa nbirek il-frott tal-ġif tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek,
imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija malej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrin l bitna ħellisna minn nar tal-infern, kull ġener irweħ kollha speċjalment lil dak li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. It-tielet misterju minn tal-ferħ. Ir-raba misterju minn tal-ferħ meta sitna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-tempju. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikollu trid int kif is-sama jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa imberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja l-Missier li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l-dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti omna, għalik jismat talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrin l-bitna ħellisna minn nar tal-infern, u l-ġener irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misterju minn tal-ferħ. Meta sitna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikollu trid int kif is-sema jgħda fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħellisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek,
Imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. U Amen. glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma, orina li inti jomna, għalik jisma talb tagħna Ġesu li twilet għalina u rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrin l-adnubitna ħlista min-nar tal-infern, kull ġenna l-irweħ kollha speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewwa u ta' matana, slim għalik lilek ingħajtu għaliex aħna t-turufnati u li teva, lilek nitnedu aħna li nibku norfqu f'dan għal-wiet ta' dmuħ, ejja mela avukata tagħna, dawwallejna dawk l-għajnejn tiegħek u ta' ħnina, u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek, oħanina, opija, oħelwa, Verġini Marija. Tlob għalina qaddisom Alla Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. skont l-intenzjoni tal-Papa. Missirna li inti fis-smawi titqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-semek da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, u ddaħħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bi grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirk inti fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħi Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina l-midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missir li benu l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-irwieħ tal-Purgatorju, għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jistruħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qatt talb tagħna, Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Eternalla, Ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu qaddis Alla, ħenna lina, Trinità qaddisa Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li zjed safja, itlob għalina, Om li zjed nadifa, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull fuħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina,
mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda misterjuża, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla minar l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rosarium Qaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruftalla li tneħħid nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina għaddisom Alla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. għatililna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk, illi aħna ngawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-Immakolata u Glorjuża Marija dejjem Verġni, ek nkunu ek ukoll aħna meħlusin mid-dwejja ta' issa u ngawdu l-lena ta' dejjem. Bi Kristus Sidna. Amen. Sa Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u l-aqwa fost il-tajja tas-sema. Ilqa bil-qawwa ta' Alla fil-wadda fil-qiegħ tal-infern li x-xitan u l-ispirit ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Slim għalik, ħarriħs tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Għatina l-grazzja u l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull dedin. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Bastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Paul Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intom għaddisin protetturi tana. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li aħna nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebketilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Ikkun imbirek Alla, imbirek li semem għaddes tiju, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bnidem, imbirek li sem ta' Ġesu, imbirka l-qalb imqazza tiju, imbirek id-dem għaziz tiju, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka kbirom Talla Marija Santisma, imbirka l-imqazza u immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbirek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu il-qaddisin kollha tiegħu.